Digerbu 75 sena minn meta l-Papa Piju 12 iddikjara li jitluħ fis-sema bir-ruħ u l-ġisem ta' Marija hija dumma ta' fidej. Kienu diversi ir-raġunijiet, il-motivi li waslu lill-Papa biex jieħu dik id-deċiżjoni straordinarja, mhix deċiżjoni ta' kuljum, f'dak il-mument tal-istorja. Imma ħafna ma tal-fema li Piju 12 għażel li ipoġġej din il-perla prezzjuża fil-kuruna tal-Madonna propju f'dak iż-żmien għaliex l-umanità kellha bżonn ta' min jixelilha il-fjamma tat-tama li kienet qiegħda tintefa'. Fl-1950 id-dinja kienet għadha qiegħda tistejqer mit-tieni gwerra dinjija. Propju ġimgħa ilu fakkarna it-80 anniversarju tal-erda bomba atomika tal-belt ta' Hiroshima fil-Ġappun. Il-memorja tagħna qasira. Dak iż-żmien l-Ewropa kienet arkubtejja. Kemm it-telliefa kif ukoll ir-rebbieħa kienu ġarbu ħsarat, devastazzjonijiet kbar. Iġġarfu bliet sħaħ. Anki aħna batajna l-konsegwenzi tal-gwerra. Imma għar minn hekk ħadu tiżbita kbira miljuni ta' ċittadini li sabu ruhom imneżza mhux biss minn ġidhom imma wkoll mid-dinjità tagħhom minħabba l-brutalità li kellhom jaffrontaw jew jaraw. Blaqat kienu dawk li tilfu ħajjithom u ħallew warajhom b'mod speċjali Romol u l-tiema. Fuq kollox kien hemm it-teddida tal-komuniżmu ateista li kienu wkoll teddida għal fidej nisranija. Dan kien il-kwadru li fih Piju 12 ħasl għandu jagħmel din il-proklamazzjoni tad-dumma tal-Assunta. Fi kliem ieħor, fl-Ewropa in-nies kienu tilfu kull tama. U tafu intom illi bniedem bla tama huwa bniedem mejjed. Il-Papa nnifsu b'dik li tissejjaħ Kostituzzjoni illi bija għamel din id-dumma tal-fidej fl-ewwel ta' Novembru 1950 jikteb hekk, nikkwota: hija t-tama tagħna li dawk li jimmeditaw fuq l-eżempju glorjuż li toffrilna Marija ikunu aktar konvinti dwar il-valur tal-ħajja umana. Għalhekk waqt li jittalejm fals tal-materjaliżmu u l-korruzzjoni tal-moralità li ġejja minn dan it-talejm jeddu li jitfew id-dlam fuq id-dawl tal-virtu u jeqirdu l-ħajja tal-bniedem billi iqanqlu l-inkwiet fosthom b'dan il-mod mill-isbaħ kulħadd jista' jara b'mod ċar l-liema għan għoli huma msejħa ġisimna u ruħna. Fl-aħħar nett ikompli jgħid il-Papa Piju 12 it-tama tagħna li it-twemmejn fl-assunzjoni tal-ġisem ta' Marija fis-sema isaħħaħ it-twemmejn tagħna fil-qawmien tagħna stess. Mena l-għan ta' Piju 12 kien illi jarġa' jqabbad it-tama fl-umanità. Eżistija jgħaddew 75 sena minn dak iż-żmien u ċ-ċirkustanzi ta' żminijietna ma tantx huma differenti. F'soċjetà fejn qegħdin inħabtu wiċċna ma' diversi kriżijiet u kriżijiet anke serji
bejnietna ma nkellmux il-xorxejn. Fil-familji tagħna, kriżijiet ekonomiċi, ambjentali, politiċi u anke reliġjużi, anke spiritwali. Sitwazzjonijiet li bla ma trid joħolqu sens ta' inċertezza u sfiduċja. Mhumiex ftejt dawk li iħossu qalbhom titqal u moħħhom jiddallam. Mhux rari tisma' lil min jilmenta li l-ħajja tagħna nbidlet għall-għar. Jien inniegħu ġimgħa u ma ngħidilkomx kemm il-darba smajta din il-karba. F'qagħda bħal din, bis-solennità tal-lum, il-komunità nisranija jiena nħoss li għandha proposta x'tagħmel lis-soċjetà. Għaliex dak li għaddiet minnu Marija għad ngħaddu minnu aħna wkoll. L-assunta hija għalina raġuni ta' tama, ħarsa lejn dak li serin nkunu. Id-destin tagħna u l-futur tagħna. Nistgħu ngħidu li fl-assunzjoni Marija rċeviet dak li stħaqilha bħala Ġesu, li nislet lil Ġesu, ħadet sem mir-rebħa tiegħu fuq il-mewt. Għalina infetaħ iż-żmien tal-wieda. Infetaħ hekk iż-żmien tat-tama u tal-konsolazzjoni, tal-faraġ. Matul dan iż-żmien il-Verġini tfakkarna li fejn tinsab ser inkunu aħna wkoll, mhux ħanintilfu. Fl-ittra li kitibli għall-okkażjoni tal-festa ta' Santa Marija fid-Djuċċisi tagħna, il-Papa Ljun 14, ifakkarna u jgħid hekk. Fl-interċessjoni tal-Imqazza Verġina Marija u l-assunzjoni tagħha għal ġejt tal-insara li fija tingħata xhieda li kull wieħed waħda minnhom li bina rebaħ il-mewt u b'mod simili fija, jiġifieri l-om maħbuba u d-dixxieplu, irid idaħħal fil-ħajja lil dawk kollha li twildu mill-ilma u l-Ispirtu. Dan kliem ta' Papa Iljun 14. Eżistijaj, l-assunzjoni mhix rakkont mitoloġiku, mhux ħrafa ta' xi ħtejf ta' persuna lejn is-sema, imma hija l-antiċipazzjoni tad-destejn finali ta' kull bniedem li jfittex lil Alla b'sinċerità tal-qalb. It-tluħ tagħha fis-sema huwa sinjal tar-rebħa ta' Kristu fuq il-mewt. U fl-istess waqt jikkonsolida il-wieda tal-ħajja ta' dejjem għall-imamdin kollha, għalejk u għalija. San Ġermano ta' Kostantinopoli li kien jgħix fis-sena 600, mhux il-bieraħ, meqjus bħala il-quċċata tal-Marjoloġija patristika. Jagħti 3 raġunijiet għaliex Marija hija l-assunta. U jibda biex jgħid li fil-mument tal-mewt ta' Marija kien hemm Ġesu. U jqedlu dan il-kliem fuq fommu. Ġesu jgħidlek lil Madonna: ejja bil-qalb ħelwa ħdejn dak li inti iġġenerajt. Bħala iben irrid nifraħ bejk. Irrid nidħol, irrid inrot lura id-dar fil-ġuf ta' ommi. Is-salarju ta' treddieħ. Il-ħlas tal-edukazzjoni. Irrid nagħtik ċavetta, u rrid nagħtik iċ-ċertezza fil-qalb tiegħek. Int li kellek lili bħala iben uniku, għażel li tgħix miegħi. U jdaħħalha miegħu.
U San Ġermanu jkompli jagħti żewġ motivi oħrajn. Jgħid it-tieni raġuni tal-assunzjoni hija s-safa u l-integrità totali ta' Marija. It-tielet ir-rwol ta' interċessjoni, ta' medjazzjoni li l-Verġini hija msejħa biex twettaq quddiem liben favur tagħna il-kull. Infatti, fi żmien ta' tfixkejl, aħna nikkontemplaw is-sema miftuħ u fih is-sinjal glorjuż ta' mara li jibsa ix-xemx, jiġifieri mara li jibsa balla. L-imħabba tal-Verġini imwasla fis-sala tar-Re. Hija l-imħabba ta' Alla għall-bniedem. Dik li l-Papa l-jum fl-ittra li semmejtilkom isejħilha imħabba li ma titfissirx bil-kliem. L-imħabba ta' Alla lejn il-bnedmin. Eżistijiet tama hija virtu ta' min waqt li qiegħed iġarrab il-konflitt, il-ġlieda ta' kuljum bejn il-ħajja u l-mewt, bejn it-tajjeb u l-ħażin, jemmen fil-qawmien ta' Kristu, fir-rebħa tal-imħabba. Fl-għanja tal-Magnificat, l-għanja ta' Marija, naraw l-għanja tat-tama, l-għanja tal-poplu Alla, li miexi fl-istorja bl-inżol u l-inżol tagħha. Għanja ta' ħafna minna li affrontaw il-ġlieda tal-ħajja b'qalb mimlija bit-tama. Bit-tama taż-żgħir u tal-umli. Fejn hemm is-salej palina li tsara hemm it-tama. Jekk m'hemmx tama, maħniex insara. Eżisti ma nħallu l-ħadd jisir ilna it-tama. Għaw xi tellifna t-tama. Ma nħallu l-ħadd jisir ilna it-tama. Għax dejn hija l-qawwa tal-grazzja, regal ta' Alla li jmexxina l-qudiem bajnejna lejn is-sema. U l-Madonna hija dejjem hemm, timxi magħna, tbati magħna u tanni magħna il-Magnificat tat-tama. Marija li mhux biss għexet bit-tama imma it-tama tagħna. Mater Spei. Il-Papa Franġisku ried li dan it-titlu indaħluh fil-litanija Lawretana. Il-litanija tar-Rożarju, jekk għadna ngħidu Rożarju. Illum aktar minn qatt qabel, waqt li isħab mudlam tal-kriżijiet, tal-inġustizzji f'diversi forum tagħha, tan-nuqqas ta' ftehim, tal-firdiet, tal-mibeda. Fil-waqt li dan isħab iswed iċajpar is-sema u joħloq għatta li ma tħalliniex naraw id-dawl, Marija, assunta, mimlija bil-grazzja, mimlija balla, taqta din in-nisġa ta' dlam biex tħalli lil dawk li jfittxu t-tama iħossu il-preżenza tagħha u tħeġġiġhom jibnu pontijiet ta' mħabba u paċi, anke fejn jidher li huwa impossibbli. Kull darba li l-Madonna kienet preżenti fl-istorja u fit-tbatijiet ta' wlieda qatt ma naqset is-sejħa u l-ħarsa lejn is-sema u qiegħda tistennina u fl-istess ħin tħeġġiġna biex nimxu lejn is-saltna ta' Alla. Ilarju ta' Potier fil-kummentarju tiegħu fuq is-Salmi jirrakkonta mistoqsija li ħafna jagħmlu lill-insara. Jgħid hekk, fejni jansara it-tama tagħkom? Din il-mistoqsija għandna inqisuha indirizzata direttament lilna illejla li qegħdin ngħixu f'soċjetà tal-inċertezza, fi żmien fejn anke żmien jidher infarrak. Għax għalina l-insara it-tama responsabilità. Aħna msejħa biex nagħtu risposta lil kull min jitlobna ir-raġuni, jgħid Pietru fl-ewwel littra tiegħu.
Kunu dejjem lesti biex twieġbu lil kull min jistaqsikom dwar it-tama li hemm fikom. Din ir-responsabilità llum hija waħda mill-isfidi l-kbar tal-Knisja. Tagħti tama lil ħajjiet konkreti, tiftaħ futur għal ħajjiet personali, turi li tiswa li wieħed jgħix u jmut għal Kristu. Eżistijaj. Biex fl-1950, 75 sena ilu, il-Papa Piju XII wasal ħalli jagħmel id-dumma tal-Assunta u staqsa lill-isqfijiet tad-dinja kollha għamel konsulta u qal staqsihom jekk fil-Knisja tagħhom, fid-djoċesijiet tagħhom, il-poplu Alla kellux devozzjoni lejn Marija Assunta. Dakinhar l-isqof ta' din il-Knisja, l-isqof Giuseppe Paċ, kien bat jarraf lill-Papa bil-ġrajja li seħħet f'Għawdex f'dan il-post li qegħdin illejla fl-1883. Meta l-Madonna qalet lil Karb Niggrima biex tgħid 3 vammarijiet fġieħ 3 ijiem li l-ġisem tagħha dam fil-qabar. Ġrajja li tirrakkunta l-assunzjoni ta' Marija. Fi kliem ieħor, ġensna kien jemmen fit-tluħ ta' Marija fis-sema bir-ruħ u l-ġisem qabel saret id-dumma. Hekk kif dakinhar il-poplu Għawċi u Malti offra s-sem tiegħu biex issejr din id-dumma tal-assunzjoni, jalla illum il-poplu Alla f'dawn il-Gżejjer jikkontribwixxi biex il-fjamma tat-tama f'Ġesu Kristu tibqa' tixel fil-qlub ta' ġensna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.